Kien fil-bidu ta' snin design li BirdLife Malta wara s-suċċess tal-ħolqien ta' riserva naturali tal-Għadira ippreżentat pjani lill-Gvern biex isir ir-restawr tal-art mistagħdra tax-Xemxija fit-tarf tal-wied tal-Pwalis. Is-sit kien ilu snin fi stat ta' degradazzjoni. Ix-xogħlijiet bdew fis-sajf tal-1991 u wara żewġ tisjuf is-simar kienet ġiet trasformata fil-ġawra li hija llum. Imma sit bħal dan kif jiġi maniġjat? Kif ikun deċiż x-xogħol għandu jsir, meta u f'liema partijiet għandu jsir ix-xogħol? Il-management tar-riserva jasal għat-tweġibiet għal dawn il-mistoqsijiet bis-saħħa tar-riċerka. Ir-riċerka u x-xjenza jipprovduna b'dejta u tarif imprezzabbli li mbagħad jippermettilna nieħdu l-aħjar deċiżjonijiet meta niġu biex nimplementaw il-pjani għall-immaniġġjar tal-habitat. B'dan f'moħħu il-management tas-simar iddeċieda li alloka spazju fih dan ir-riserva naturali fejn il-pubbliku ikun jista' jara b'għajnejh il-ħidma differenti ta' riċerka illi ssir fis-sit. Possibilment l-aktar importanti hija l-ħidma relatata mal-parametri tal-kwalità tal-ilma minħabba li bla dubju ta' xejn il-kwalità tal-ilma hija kruċjali għall benesseri tal-post. Fost il-kejl li jittieħed b'mod regolari b'rabta mal-ilma biex jiġi sorveljat hemm dak marbut mas-salinità, il-livelli tal-ossiġnu, in-nitrati u l-pH. Dawn il-parametri kollha flimkien ma' oħrajn jagħtuna l-għodda biex niżguraw li l-ilma fir-riserva li ospita fih il-Ħuta Nazzjonali ta' Malta il-Bużaq jiġi immonitorjat. L-ilma fis-simar usa l-mastru fin-natura tiegħu li jfisser li fix-xitwa wara l-istaġun tax-xita l-ilma jsir kważi ilma ħelu. Imma aktar tard fis-sajf il-livell tal-imluħa jola sew saħansitra iktar mill-ilma baħar, kaġun tal-evaporazzjoni. Huwa affaxxinanti kif il-ħajja naturali fosthom dik tal-ħut u l-att ta' kreaturi akwatiċi oħra tibqa' għaddejja qisu mhux xejn minkejja dawn il-bidliet marbuta mal-istaġuni. Jinġabar ukoll b'mod regolari tarif dwar il-flora, l-aktar dik li hija tipika għal ħabitati tal-ilma sal-mastru. Id-diversi speċi ta' flora huma indikatur tajjeb ħafna tal-istat tal-post. Kontrarju għal ħabitati oħra, l-art mistagħdra tieħu l-ħajja l-aktar fix-xhur tas-sajf, meta l-livelli tal-ilma jitbaxxew u jinkixef ix-xatt li malajr jimtela bil-ħajja. Minbarra riċerka dwar l-asafar li fis-simar issir l-aktar fil-Bird Ringing Station, il-management jagħmel ukoll xogħlijiet oħra ta' riċerka dwar speċi differenti bħal mazzarell, il-frifet il-lejl, kamaleonti u qniefet. Studju mifrux fuq 3 snin li għadu għaddej dwar il-mazzarell tas-simar qed jipprovdi informazzjoni dwar l-importanza tal-għadajjar żgħar tal-ilma ħelu li huma mifruxin mar-riserva għas-suċċess tat-tagħmir ta' dawn l-insetti. Riċerkaturi investigaw oxra ta' barra li jkunu bidlu dawn l-insetti magħrufa bħala exuvia biex jistabbilixxu l-ispeċi u l-ammont ta' mazzarell li jbejjed hawnhekk. Forsi ftit huma dawk li jafu li ċ-ċiklu tal-ħajja tal-mazzarell jinkludi l-fażi meta jbit il-bajt, l-larva li tqatta' xhur fl-ilma u finalment il-mazzarell li joħroġ minnha meta l-larva timmatura. Hawnhekk fiċ-ċentru ta' riċerka tista' tara ftit mill-exuvia u tammira l-natura delikata ta' dawn l-insetti. Grupp ieħor ta' insetti li fuq jsir studju speċifiku huma l-baħrijiet. Dawn jinqabdu permezz ta' nases apposta li jiġu armati darba fix-xahar bil-lejl u l-għada filgħodu qabel jinħelsu mingħajr ma ssirilhom l-ebda ħsara jittieħdu ritratti tagħhom. Imbagħad bl-għajnuna ta' espert lokali ħafna mill-ispeċi jiġu identifikati flimkien mal-veġetazzjoni prinċipali li fuqha jiddependi għall-ikel ix-xagħat tagħhom. Dan jitfadaw l-importanti fuq li ma' speċi ta' siġar, arbuxelli u ħxejjex huma importanti għar-riserva minħabba li sew ix-xagħat kif ukoll il-baħrijiet huma komponent kruċjali għal katina tal-ikel fir-riserva naturali tas-simar. Mammiferu ieħor li jiddependi fuq baħrijiet bħala parti mid-dieta tiegħu huma l-frifet il-lejl. Diversi frifet il-lejl jistgħu jiġu nnotati jittajru fuq ir-riserva meta jkun qed jisbaħ jew jidlam. U dan l-aħħar imbeda studju ġdid li permezz tiegħu qed jinqabdu, jiġu identifikati u rringjati dawn il-mammiferi żgħar li mbagħad jerġgħu jinħelsu. Xi speċi ta' frifet il-lejl jippreferu jikkaċċjaw għall-ikel fuq l-ilma waqt li speċi oħrajn itiru fis-siġar. Xi wħud minn dawn l-ispeċi ipassu, oħrajn le. Uħud huma pjuttost rari u jeħtieġu miżuri addizzjonali ta' konservazzjoni biex tkun aċċertata s-sopravivenza tagħhom. L-istudju li qed isir qed jenna niġbru aktar informazzjoni utli dwar dawn il-ħlejjaq sabiex inkunu nistgħu nħejju pjani ta' immaniġġjar futuri għas-sit u għall-ispeċi infushom. Speċi oħrajn ukoll preżenti fis-simar u daqstant ieħor importanti għal raġunijiet diversi huma l-qniefet u l-kamaleonte.
Anka f'dan il-każ isiru studji regolari u sistematiċi li normalment isiru matul il-lejl meta huwa aktar faċli li dawn l-ispeċi jiġu osservati. Issa morna pass oltre u grazzi għal għajnuna finanzjarja mill-Esplora u għajnuna fil-forma ta' għarfien espert mill-Università ta' Malta għamilna radio tagging ta' xi wħud minn dawn l-ispeċi biex nitalmu aktar dwar il-firxa, it-territorji u l-abitudni ta' dawn l-ispeċi ikoniċi. U importanti li jkun enfasizzat il-fatt li l-istudji kollha li jidhru f'dan il-video huma koperti mill-permessi neċessarji tal-Awtorità tal-Ambjent u Riżorsi u li f'kull każ kienet ipprovduta assistenza minn esperti u taħriġ apposta biex ikun żgurat li ma ssir l-ebda ħsara lil kampjuni li qed jiġu studjati. Hawnhekk fiċ-ċentru ta' riċerka tista' tiskopri aktar dwar l-istudju xjentifiku li aħna nwettqu fir-riservi naturali tagħna. Tista' tara wkoll uħud mir-riżultati li aħna kuntenti li naqsmu mal-pubbliku u tikseb ukoll informazzjoni dwar kif taħdem l-ekoloġija tas-sit. Dan iċ-ċentru ma kienx ikun possibbli li ma kienx għall-sponsorship ġenerus offrut mill-Fondazzjoni Melita li rrodulhom ħajr għas-sapport tagħhom. Wara li żżur iċ-ċentru u titgħallem aktar dwar is-sigriti tal-art mistadra u l-abitanti tagħha, inħeġġuk tkompli bid-dawra tiegħek mar-riserva sabiex tkun tista' tkompli tammira kemm in-natura ta' madwarna taf tkun sabiħa u unika.